Wara ġimgħat ta' pressjoni pubblika u azzjoni mill-Gvern u l-awtoritajiet kompetenti, il-kumpanija Midji qalet li se tiftaħ l-aċċess għal Manuel Island għal pubbliku minn tmiem din il-ġimgħa. L-aċċess se jkun miftuħ mill-grada tal-entratura għax-xatt taħt Forti Manuel. Il-Midji ħadet din id-deċiżjoni wara li l-ġimgħa li għaddiet l-awtorità tal-ippjanar ħarġet avviż ta' infurzar u l-kumpanija kellha 15-il ġurnata ċans biex tieħu azzjoni neċessarja. Il-pubbliku issa se jkollu l-aċċess għax-xatt kollu madwar Manuel Island kull tmiem il-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija. Il-kumpanija Midji saħqet li se żżomm lill-Kunsill Lokali tal-Gżira responsabbli għal min jidħol f'żoni li mhux se jkunu miftuħa għall pubbliku. Għaldaqstant l-aċċess għall pubbliku se jkun taħt supervizjoni. Midji appellat lil pubbliku biex iżomm l-aċċess u ma jidħolx fi proprjetà privata bħalma qed tallega li ġara fi tmiem il-ġimgħa li għaddiet meta l-bib tal-Kappella ta' Sant'Anznin li ġiet irrestawrata safa żgassat. Midji qalet li l-awtorità tal-ippjanar għandha tagħmel sorveljanza taż-żona biex tara li hija sigura għall pubbliku.